Id-delegat speċjali tal-Partit Laburista Jason Micallef qed jibqa' jiddefendi l-mossa tal-Labor li jrid jirrestrinġi l-mod kif jiġu appuntati l-inkjesti maġisterjali. Dan ħareġ ċar waqt id-dibattitu tat-Times fejn Jason Micallef kien mistieden mal-avukat Jason Azzopardi bid-delegat tal-Labor jibqa' stinat li jridu jirranġaw kif iridu huma il-proċess tal-inkjesti. Ejjew naraw kif ħan irranġawha. Jason Micallef ma weġibx meta affaċċjat bil-fatt li anke l-Kamra tal-Avukati ħarġet kontra din il-mossa u għar minn hekk attakka direttament lil min mhux jaqbel mal-Gvern fosthom il-Prim Imħallef Emeritu Silvio Camilleri. Kamra tal-Avukati ma semmijiex li hu spremmet il-preokkupazzjoni kbira tagħha għall-aġla insensata. Mela bir-rispett kollu ta' Ikellimni fuq il-Kamra tal-Avukati, ikellimni fuq il-firma il-ħabib tiegħek li ieħor x'ismu. Fenek, l-avukat personali, jerġa' personali. Mela kemm l-avukati personali wieħed. Jgħidulna li attakkajna l-ex Prim Imħallef Emeritu Silvia Camilleri. Issa bir-rispett kollu ta' jnaqasna fuq l-ex. Imma tafala tkun tissejjaħ emeritu biex inti żomm id-dekorum. Biex il-ħażin. Intant waqt time stock Micallef ma weġibx dwar il-frodi tal-Vitals u d-dil skandalusi li ġie kundannat għal darba darbtejn mill-qrati Maltin. Il-fatti huma li l-kuntratt tal-Vitals kien frodi. Min għamela dil-frodi? Il-fatti kellhom joħorġu. Matul id-dibattitu l-avukat Jason Azzopardi semma kifu matul is-sajf li għadda fetaħ żewġ inkjesti maġisterjali fuq l-iskandli fil-Leża u l-Aġenzija Identità u dwar dan il-każ tal-aħħar tresqu anke nies il-qorti tant kemm kien hemm provi. Jason Azzopardi jfakkar li l-Labor qatt ma għamel apoloġija jew iddispjaċih għall-iskandli kollha li jexna fl-aħħar snin. Il-Labor Party għadu qatt ma skuża ruħu tal-iskandlu tal-Vitals, qatt ma skuża ruħu tal-iskandlu tas-social benefits, għadu qatt ma skuża ruħu tal-iskandlu ta' Transport Malta, għadu qatt ma skuża ruħu għall-iskandlu tar-Rekit tal-Leża. Waqt time stock Jason Micallef għattasija sħiħa jattakka lil Partit Nazzjonalista u lil dawk kollha li ma jaqblux mal-Labor dan fil-waqt li baqa' jitkellem biss fuq il-passat biex jevita kollox illi jitratta l-każijiet kbar li qed jaffaċċja l-Gvern Laburista bħalissa. Apparti minn hekk huwa iddefenda anke l-aġir ta' Karl Stanju Navarra fejn sejjaħlu ġurnalist prudenti.